L-awtoritajiet mhumiex jagħtu kasna qed niġu ignorati kontinwament. It-terrapin ilu hawn minn Marzu li għadda. Dawn kienu uħud mill-kummenti li kitbu qatt ta' residenti fuq Facebook dwar binja Minzel, binja li tinsab fi triq Ġużi Abela fiż-Żejtun, b'filmati li rnexxielu jakkwista Net News jikkonfermaw dan kollu. Fil-filmati evidenti ċertu periklu bl-affarijiet anki tħallew fin-nofs. Dan kif ukoll parti mill-komun saret lok li fiha jintefa' ammont ta' skart. F'din il-blokka ta' appartamenti jgħixu 25 familja. Biswieten li tkellmu magħna għalunna li s-sitwazzjoni hija waħda prekarja. Panzjani u persuni li għandhom xi diżabilità spiċċaw maqfula u ma joħorġux mid-dar minħabba l-istat li tinsab l-art tal-ewwel komun. Oħrajn irrakkuntaw magħna kif jemilu kien hemm bżonn li persuna jingħata għajnuna medika u spiċċa dan ma setax jingħata kif suppost minħabba l-istat li jinsab il-bini. Resident li joqgħod f'din il-blokka għalinna li sa ftit ilu kien hemm anki il-wires mikxufa bil-kurrent għaddej minnu. L-appelli tan-nies issoktaw anki fuq Facebook biex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni immedjata biex tal-anqas il-komun ikun qiegħed jagħti xhieda ta' binja tal-housing li hija abitabbli. Fl-appelli tagħhom ir-residenti talbu biex il-ministri jieħdu azzjoni, b'oħrajn jgħidu li jittamaw li issa ġaddiet l-elezzjoni ma jintesewx. Persuna oħra qal li fuq l-aħbarijiet sirna naraw biss naħa waħda tal-istorja u d-batijiet tan-nies mhumiex jintweraw.